Hemm bżonn li jkollok assa kontinwa, soprintendenza kontinwa biex il-valuri u l-ġojji li għandna f'pajjiżna li biżalu ħangawduhom aħna ta' warajna u ta' warajna. Ekst qal il-President ta' Malta George Vella meta l-erba' filgħodu żar ix-xogħol ta' restawr fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta fejn seta' jsegwi aktar mill-qrib ix-xogħol li qed isir minn ħaddiema u esperti ta' Heritage Malta. Filwaqt li fisser is-sodisfazzjon tiegħu għax-xogħol metikolus u xjentifiku li qed isir f'dan il-palazz u fakkar kemm huwa importanti li wieħed jgħozz il-wirt kulturali ta' pajjiżna u jieħu ħsieb li ma jintilifx. Il-Peri David Zara, l-kap tal-proġetti ta' Heritage Malta, spjega li dan huwa l-akbar proġett li qatt tagħmlet Heritage Malta u li jinkludi r-riġenerazzjoni u r-restaw tal-palazz kollu tal-Gran Mastru. U għatena li bħalissa d-dej xogħol ta' restawr estensiv fuq il-ħitan, suffett, lunetti, kif ukoll fuq l-art tal-irħam. Il-proġett fuq il-Palazz tal-Gran Mastru qed isir b'investiment ta' 28 miljun euro, kofinanzjament Ewropew u din il-fażi tal-proġett mistennija li tkun lesta sa nofs is-sena d-dieħla. Meta tkellem ma' Net News il-Peri David Zara qalinna li fi żmien il-gwerra l-artefatti tas-suffett tal-kuruturi tal-palazz ittieħdu f'post aktar sigur. Iżda xi raġuni dawn ma reġgħux twaħlu f'posthom u kaġun ta' dan intilfet biċċa minnu. Għalhekk din ġiet rikreata minn ġdid b'mod aktar modern. Sabiex inkunu ċerti li l-viżitaturi jinduna dak li huwa awtentiku dak li mhumiex, ovvjament it-teknika li nużaw il-hints li nagħtu biex dak li jkun interessat jifhem dawk li huma tanna żoni, jiġifieri ġejjin minn sekli ilu u dik li għamilna llum biex almenu meta at a first glance inti tara l-iskema kollha koiża ta' dan il-kurutur splendidu. Il-Peri David Zara saħaq li dan il-proġett se jinkludi esperjenza ġdida l-viżitaturi li jżuru l-palazz fil-futur. Il-proġett tal-IRDF jinkludi wkoll esperjenza tal-viżitaturi ġdida li se tibda minnaħa t'isfel tal-palazz tidħol ġewwa l-armerija u wkoll imbagħad tkompli biex in-nies jistgħu jgawdu dan il-kurutur. Wara dan il-proġett nistmaw li madwar 80% tal-palazz se jkun miftuħ għall-pubbliku u ovvjament iktar il-qudiem imbagħad hemm fażijiet oħra fil-proġett li jinkludi isfel u anki s-sotterrani ta' dan il-palazz. Desiree Grek għal Net News.